L-istilla ta' Hollywood u produttur ċinematografiku Mel Gibson esprima l-interess tiegħu li jipproduċi film storiku dwar Malta li ikun ukoll mixbut kompletament fostna u esprima dan is-sentiment waqt żjarat li għamel f'bosta lokalitajiet f'pajjiżna bħal Belt Valletta, l-Imdina, il-Birgu, fortifikazzjonijiet u postijiet oħrajn. One News u informat li Gibson baqa' impressjonat bil-potenzjal ta' postijiet li possibilment jagħmlu l-isbaħ xenegġjatura ċinematografika. L-attur ta' 68 sena protagonist f'diversi blockbusters bħal Braveheart, Mad Max u The Passion of the Christ fost l-oħrajn ilu is-snin jipproduċi u jidderiġi il-films u nnifsu. F'kumment li tal-One News il-Kummissarju tal-Films Johan Grech qal li dan kollu u riżultat tal-aħħar edizzjoni tal-Mediterranja Film Festival li tella ftit ta' xurilu u qal li bħala pajjiż se nibqgħu ffukati biex niżguraw li l-istorja ta' pajjiżna tiġi maħduma f'Malta stess biex tkun tista' tintwera fis-swali ċinematografiċi madwar id-dinja kollha. Sanittant l-erba' Mel Gibson ukoll iltaqa' mal-Prim Ministru Robert Abela fil-Berġa ta' Kastilja. F'din il-laqgħa kienu preżenti wkoll il-Kummissarju tal-Films u l-Kap tas-Segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mark Mallija.